Imħallef fl-Iskozja ordna mara Skoċċiża li għad għandha 18-il sena biex tħalli pajjiża u taqbad titjira lejn Malta flimkien ma' bina biex tagħti lura lit-tifel tagħha f'idejn missieru li huwa Malti wara li hi kisret ir-regolamenti tal-Konvenzjoni ta' The Hague dwar il-ħtif ta' persuni. Minkejja l-lockdown globali, Lord Brailsford ordna lil Leah Collins li telqet minn Malta wara li temmet relazzjoni mal-Malti Kyle Borg biex trott lura lil Hayes ta' 11-il xahar. Fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef ta' permess lill-omm biex tikser il-lockdown imposta minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Għaldaqstant, l-omm trid tħalli l-Iskozja u tmur Londra fejn minn hemm taqbad ajruplan biex tiġi Malta bit-tarbija. Hija qalet li m'għandha l-ebda idea x'se jiġri u fejn se toqgħod hi u l-ġenituri tagħha li mistennija jakkumpanjawha lejn Malta. Deċiżjoni ngħatat fil-bidu ta' April bl-avukat ta' tfajla jgħid li se jappella mid-deċiżjoni. L-imħallef qal li minħabba ċirkostanzi preżenti fejn huma biss ftit it-titjiriet kummerċjali li qed isiru, Leah u Bina kellhom jirritornaw Malta permezz ta' titjira ta' ripatrijazzjoni li suppost qiegħda ssir għaċ-ċittadini Maltin maqbudin fir-Renju Unit. Huma kellhom jaslu Malta l-ħamis li għadda fuq din it-titjira ta' ripatrijazzjoni minn Londra, iżda jidher li dan ma sarx minħabba l-appell. F'kummenti lil ġurnal Britanniku, it-tfajla qalet li minkejja li l-Iskozja u Malta huma magħluqin, ġiet ordnata biex tivvjaġġa minn Fife lejn Londra bit-trasport pubbliku flimkien ma' Bina. Huwa mifhum li Leah kienet iltaqet mal-ġuvni Malti meta kienet tgħix hawn Malta mal-ġenituri tagħha.